Jiena nħoss li dak huwa neċessità kbira illi s-saċerdot u l-missjonarju aktar u aktar iżon qrib tan-nies. Il għaliex hemmhekk jiena nħoss li l-mulej qed ikellimna minn ġurnata għall-oħra l-kelma tiegħu illi nimmeditaw u nitolbu fuqha filgħodu mhux vera. Imma mbagħad il-mulej ikellmek permezz ta' ħutna illi huma fil-bżonn. Monsinjur Giovanni Cefaj għalaq 5 snin isqof Huancane il-Peru u l-ewwel isqof fih dan is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl l-MSSP għallinna li meta mar f'Huancane in-nunzju kien qallu li se jkollu wieħed mill-iktar postijiet diffiċli u forsi fejn ħadd ma jrid imur. U naħseb illi jekk kien vera il għaliex kellna ħafna challenges li tibda mill-ġdid. Mill-aspett pastorali, aspett uman biex toħloq l-infrastruttura u ġvera u tipprova tibda mill-aħjar li tista' ħalli tnejnu lil dawn in-nies. Monsinjur Giovanni Cefaj qal li l-ġurnata tiegħu bħala of Huancane tibda bit-talb ta' filgħodu wara l-kolazzjoni jagħmel madwar siegħa xogħol amministrattiv u wara jmur fl-irħula l-kampijiet biex jara x'inhuma l-bżonnijiet tan-nies. Il-faqar, il-ġuħ, il-mart, l-edukazzjoni, eccetera, u aħna nippruvaw mill-aħjar li nistgħu fl-istruttura li ħloqna ikunu nistgħu nattendu lil dawn in-nies foqra. Staqsejna li l-isqof Giovanni Cefaj jirrakkonta esperjenzi li jibqa' jiftakar matul dawn il-5 snin. Waħda minnhom hija Tom li salvat u t-tarbija grazzi għad-donazzjonijiet tal-Maltin u l-Awġin. Kienet fl-aħħar ġimgħat ta' tqala tagħha kellha komplikazzjonijiet kbar mill-isptarijiet qatawla qalba, però biex ma nidħolx ħafna fid-dettalji irnexxielna insalvaw kemm lilhom u kemm il-baby u verament kull xħin tarana imma tibki bil-ferħ u tgħidli din grazzi lilkom illi għentuni insalva ħajtu insalva il-ħajja tal-baby. U hekk niftakar darba wkoll mort għandi soru ilha 30 sena tgħix fil-foresta mingħajr dawl tistgħu timmaġinaw u ġvera mingħajr kumditajiet ta' xejn. Qed tifhem u niftakar l-ewwel darba li wasalt qedtilha sister minn Franza din qedtilha naqra toilet please qalt li fader għandek il-forest kollha tiegħek. Monsinjur Cefaj spjega li Huancane jinsab 4000 metru l fuq mill-baħar u minħabba fekk jesperjenzaw nuqqas ossiġenu u post li fih jgħixu 20,000 persuna fosthom ħafna ħaddiema li jaħdmu fil-minjieri tad-deb. Għalli hemm ħafna dbatija fejn anke l-morda jew dawk li waslu fl-aħħar ħin ta' ħajjithom minflok fuq sodot jorqdu fuq ġlut tal-annimali. L-isqof spjega li grazzi għad-donazzjonijiet tal-Maltin dawn jingħataw għajnuna fis-saħħa, l-edukazzjoni u ikel fejn l-MSSP tmexxi kċejjen għall-foqra u l-anzjani.